nistennik. Hemm xibni jak jisek se temigra. Mela ma rejtux il-messaġġ li bat l-espert il-bieraħ? Iva, imma... Mela jiena ġibt miegħi. Pocket tal-highlighters, pocket bil-lapsijiet, bajrows, etc. Binder biex nitfan noti kollha ġo fih. Ġibt notebook u notebook. Jien dan ġib miegħi. U naħseb il-bajra nsejta d-dar. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-investigaturi tal-mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw l-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Min jaf riċerka ser nagħmlu? Kemm jiena ġitata? Nispera mhux ġej xi test wara. 3 sekondi. 3, 2, 1. Hawn fejn qegħdin? Isa xi librerija oħra. Qatt ma ġejna hawn. Merħba. Inti min inti? Jiena Matthew u kont qed nistenniekom għax l-espert qalli li kelkom tiġullu. Iva. Imma qatt ma qalinna fuq xiex ser tkun il-missjoni. Mela, jien il-librar tal-orkestra. U l-espert illum jixtieqkom isiru tafu aktar dwar it-teorija tal-mużika. Qedtlek li ġej xi test. Perswas li ser tieħdu ħafna pjaċir u miegħi illum ukoll ser ikolli l-għajnuna ta' Miss Melody. Għax hi wkoll għandha ħafna xi tgħidilkom. Miss Melody. Hello, Allegra u Strauss. Lezzjoni fuq Zoom. Mima. Lesti biex tibdew? Ija. Mela, il-mużika irridu nikdbuha fuq xi ħaġa sewwa. Bħal meta l-iskola tkunu tieħdu xi noti jew tagħmlu xi komponiment, tużaw fejna fin il-laptop jew xi pitazz jew xi foolscape. L-istess il-mużika għandna bżonn fuq ix nikdbuha. U ħanaraw xi ħadd minnkom jaf jgħidli fuq xiex. Għajt. Fuq dawk li samlinni hekk. Brava Allegra. Mela. Il-mużika nikdbuha fuq din li ngħidula stejf. Jew nkella pentagramma. Ngħidula pentagramma x'għandha 5 linji. Tarawha? Issa fuq dal-5 linji irridu nikdbu in-noti, il-linji u s-sinjali kollha li jkollna bżonn biex indoqqu. Bħal meta tikdbu fuq pitazz, u l-pitazz tal-linji sewwa, l-istess ħaġa. U dan huwa l-unika mod ta' kif il-mużiċisti jkunu jafu x'għandhom idoqqu. Daqshekku. Imma dawk in-noti u sinjali kollha, x'issimhom? Mistoqsija tajba Allegra. U hawnhekk reġgħanna bżonn l-għajnuna ta' Miss Melody. Mużika ma' Miss Melody għal-minuta biss. X'insejħulhom it-tip ta' noti li nistgħu nużaw fil-mużika? Illum se niltaqgħu ma' 4 tipi ta' noti. L-ewwel waħda hija il-crotchet. Din hija nota twila daqs taħbita waħda. Il-minim. Din hija nota twila daqs żewġ taħbitiet. Is-semi-brief. Din hija nota twila daqs 4 taħbitiet.
U l-aħħar waħda, il-quaver. Din hija nota qasira. Daqs nofs taħbita. U tinsewx, għal kull waħda minn dawn hemm ir-rest li kif iġġib il-kelma stess hija break. Jiġifieri il-mużiċisti jistennew u ma jdoqqux. Jiena meta ġili rajt il-mużika miktuba, rajt jisom sinjali. Numri, linji, dawk xejdulhom. Rajt li moħħi allegra, kont se nsemmihomkom. Mela, dawk in-numri li qed issemmi ngħidulhom time signatures. Fil-waqt li l-linji ngħidulhom bar lines. Bar, bħal tal-gazin tal-banta. Le, mhux eżatt. Ara ħan nispjegalkom sewwa. Mela, peress li fil-mużika ikollna mijiet ta' beats u anke eluf ta' beats. Biex nagħmlu l-ħajja iktar faċli, naqsmuhom fi gruppi iżgħar bħal pereżempju ta' 2, 3 jew 4 jew kemm ikun hemm bżonn. It-time signature li npoġġuh fil-bidu jgħidilna kemm hemm beats jew taħbitiet f'kull bar. Imbagħad biex naqsmu minn bar għal ieħor impenġu l-bar line. Miss Melody, tispjegalhom ftit? Ara ġej, mużika ma' Miss Melody għal-minuta biss. Illum se niltaqgħu ma' żewġ tipi ta' time signatures. Il-4-4 u il-3-4. Ejjew nieħdu l-ewwel wieħed. Il-4-4. In-numru ta' taħt huwa 4. Dan ifisser li huma crotchets. In-numru ta' fuq huwa 4 ukoll. Dan ifisser li f'bar wieħed ikollna 4 crotchets u jinstema' xi ħaġa hekk. Issa, kieku it-time signature ikun 3-4, allura jfisser li huma crotchets. Imma in-numru ta' fuq huwa 3. Allura dan ifisser illi f'bar waħda ikollna 3 crotchets. U jinstema' xi ħaġa hekk. Trid tkun taf tot sewe biex tkun mużiċista tajjeb? Iva, ekku. Allura n-noti wkoll għandhom isem. Nistgħu nużaw il-verżjoni tal-alfabet. A, B, C, D, E, F u G. Jew inkella La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. U dawk in-nokli li jkun hemm fil-bidu. Dawk ukoll għandhom isem. Miss Melody, X'jisimhom u x'jagħmlu dawk in-nokli li hemm fil-bidu tal-istejf? Dawn jisimhom treble clef u bass clef. It-treble clef tintuża għal strumenti illi għandhom noti għoljin bħal violin, flaut u klarinett. Il-bass clef tintuża għal strumenti li jkollhom in-noti baxxi bħal cello, trombun u tuba. Bravu Strauss! Ek għamiltu it-treble clef u l-bass clef. Allura nejtien, meta jkun hemm ħafna mużiċisti jdoqqu f'daqqa? Kollha jkunu din jaraw mill-istess karta. le, il-mużiċisti jkollhom partitura lihom. Jiġifieri, kull strument ikollu il-partitura dedikata lih bin-noti li jrid idoqqu. Imbagħad is-surmast ikollu dak li ngħidulu full score, li fih ikollu in-noti kollha tal-istrumenti kollha li jkun hemm fl-orkestra. Għax tinsewx li hija u ikunu jridu jmexxu l-orkestra flimkien. Illallu kif niġġennet kieku rrid illaħħam ma' dawk l-istrumenti kollha? Issejjew naraw ftit jiġri meta grupp ta' mużiċisti jdoqqu flimkien.
Inta dek tuħu noti. Iva, qabel ninsa, assemmejna ħafna affarijiet illum. Ħad gost. Pero għallum daqsek, għax għadniet nala għajni għaw nimmaġna l-kroċit, snoti, trebi klefs, tiru qoddimi. Asrajtek tuħu nota wahda. Mux vera? Xintejt? Anka dimma milċ tajba. Umbat, jek ninsa kif għandin nos tijak. Narawkom għal-missjoni li jmiss. Allegra, Strauss, l-investigatur